L-ugwaljanza hija essenzjali fil-politika. Kien dan il-messaġġ tal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca waqt workshop organizzat minn studenti li jipparteċipaw fil-kampanja Girl to Leader. L-eċċellenza tagħha waqt li kienet tindirizza l dawk iż-żgħażagħ preżenti sostniet li jekk kien ingħaqdu l-kol flimkien nistgħu ninfluwenzaw il-policies tad-dinja. U rrid nagħmel appell liż-żgħażagħ tagħna l-bniet u lis-subien biex iħarsu lejn il-politika bħala servizz biex nibdlu l-affarijiet dejjem għall-aħjar u biex huma jkunu jistgħu jilqu aktar l-aspirazzjonijiet tagħhom. Ma huwa importanti li jkunu n-nisa u l-irġiel flimkien. Il-President qalet li meta tmur iżżur l-iskejjel ta' pajjiżna tinduna kemm sar progress fl-aħħar snin minn meta kienet għadha żgħira hi. Sostniet li tkun hemm ħafna aktar interess f'pożizzjonijiet ta' tmexxija biex xorta waħda bħala pajjiż qatt fadal ħafna x'naqtfu. Fisset li minkejja dan il-progress xorta waħda pajjiżna qatt għandu ħafna fejn javvanza fil-qasam tal-ugwaljanza fil-politika Maltija. Dan anke meta mqabbel ma' parlamenti oħra madwar id-dinja fejn pajjiżna jinsab fil-150 post. Għandna bżonn li fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet u fejn isiru